Le, fil-palazz fejn naħdmu xuġġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla. Sa anka lil-pejxi. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha ebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, niftuħ dejjem il-bib, kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Ħajma, nerġajnaw. Tafu x'inhu jiġri l-palazz smajtu? Mhux dik għajduli lili? Il-lesti li kellha l-kulħadd u l-platt jisparixxi. Walla ħares naqbad min qed joħoduli għax bi kbira tkun. Insomma, ejja naqraw ktieb, triċ. Pirinu u l-kappell. Dan fenek. Dan fenek jismu Pirinu. Jum wieħed sab kappell. Qatt ma kien ra kappell qabel. Pirinu qabad il-kappell u telaq ferħan. Pirinu ra lil ħabibu Sabinu. Dak basket. Għallu Sabinu. Pirinu poġġa l-karrotti fil-kappell u baqa' sejjer. Meta l-ġurdien ra lil Pirinu, beda jitħaq kemm jiflaħu qallu. Kull ġurdien jaf li dik banketta. Pirinu neħħa l-karrotti, dawwar il-kappell u poġġa fuqu. Ġi għanfut. Xamm il-kappell u qallu. Ħadd ma qallek li dik sodda. Pirinu daħal fil-kappell u billi kien qed jidlam raqat. Meta dalam sew ġiet il-kokka. Qalet: dak il-kappell tas-saħħar Żariżu. Naf li l-kappell tilfuq is-saħħar. Il-fenek baqa' rieqed. Dak il-ħin wasal is-saħħar. Ġabar il-kappell u telaq. Żariżu ħal kappell fil-kastell tar-re. Kif kien quddiem ir-re, Pirinu qam u ħareġ mill-kappell. Meta ra ir-re lil Pirinu ħireġ mill-kappell, daħħaq ħafna u faħħar ħafna lil Żariżu. Żariżu qatt ma kien basar li fil-kappell kellu fenek. Żariżu baqa' mar-re fil-kastell. Żamm lil Pirinu ġo kamra sabiħa. Ir-re kien dejjem jitħaq ħafna kull meta kien jara lil Żariżu u lil Pirinu. Kemm sar ħin aħjar inkompli